Nilqawkom għal dan il-programm fuq Radio 105 FM Standard Blu imtella mis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe. Jena Malcolm Zammit, rġajt qiegħed magħkom illum biex nerġgħu nitkellmu ma' numru ta' mistiedna ġodda mis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe. Qabel ma nibda, nixtieq nirringrazzja lil Sur Manuel Kirkop li qiegħed producer magħna fuq dan il-programm ta' l-għajnuna tiegħu biex ikun jista' jittella programm bħal dan. Nibda l-ewwel parti tal-programm billi ikollna magħna għal dan il-programm rappreżentant tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Li kif smajna fl-ewwel programm hija parteċipi u għandha sem kbir fil-festa tagħna u din is-sena anke qed tiċċelebra anniversarju importanti. 40 sena mitwaqqif tal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Għalhekk f'dal programm għandi miegħi lis-Sinjorina Jażenja Zoppardi. Insellimlek Jażenja. Insellmilkom. U grazzi tal-li qiegħda magħna. Naturalment f'da żmien tal-festa il-żgħażagħ tas-Soċjetà Żgħażagħ Giuseppini jkunu impenjati immens. Jieħdu ħsieb il-briju, jiċċelebraw u anke ovvjament jgħidu daqsxejn fil-marċi se jiċċelebraw bekk forsi il-mistiedna tagħna għandha daqsxejn il-vuċi mhux tajba daqs is-soltu ħanejtek. Però xorta nirringrazzjak tal-li qiegħda magħna. Grazzi tal-li stidentuna fuq dan il-programm. Niskuża ruħi tal-eħni mhux fis-sat l-aħjar bħalma nafu nkunu dejjem għaddejjin bħala kummissjoni u hija ġimgħa impenjattiva ħafna iktar mis-soltu ngħidu. Tajjeb, kif edna il-Kummissjoni magħrufa bħala KSG ser tkun qed tagħlaq 40 sena fl-ewwel ta' Novembru ta' din is-sena. U l-anniversarju ħajkun iċċelebrat matul din il-ġimgħa kif diġà qed ikun iċċelebrat kif rajna anki fil-bnadar tas-soċjetà, fil-gerijiet tas-soċjetà għandna il-logo tal-40 sena Kummissjoni. Tista' tgħidilna ftit kif ippreparat il-Kummissjoni biex tiċċelebra dan l-anniversarju? Iva. Kummissjoni Żgħażagħ ilha tipprepara mis-sena l-oħra sabiex tiċċelebra dan l-anniversarju tant importanti. Bħalma issemma fil-programm tal-ġimgħa l-oħra u anke iktar kmieni maħniex biss l-ewwel Kummissjoni Żgħażagħ fil-Ħamrun, iżda aħna wkoll l-ewwel Kummissjoni Żgħażagħ f'Malta. Hija xi ħaġa importanti u hija xi ħaġa li aħna nżommu f'rasna biex nirrappreżentaw anki mhux iż-żgħażagħ biss tal-Ħamrun u l-partitarji tagħna imma wkoll iż-żgħażagħ f'Malta kollha. Huwa tajjeb li jkollna leħen huwa bħalma rajna iż-żgħażagħ huma l-qalb tal-festa mhux biss tal-Ħamrun imma anki tal-festi Maltin. U nistgħu ngħidu li mingħajr iż-żgħażagħ il-festa ma tkunx l-istess. Preparamenti sena sħiħa għall-festa, preparamenti li jitellaw u jwaslu biex il-festa tkun aħjar minn ta' qabilha. Huma preparamenti li mhux dejjem nkunu nistgħu nxerdu u mhux dejjem jidhru anzi ħafna mid-drabi ma tkunx taf il-preparamenti li jkun hemm imma huma preparamenti ferm importanti għal kull festa. Dan għax ovvjament hemm l-element tas-sorpriża wara ħafna inizjattivi li jsiru u anki nawguralkom u ringrazzjakom anki jiena li għal numru ta' snin ukoll servejt ma' ħafna minnkom fil-Kummissjoni anki għal dawn l-aħħar żewġ marċi li kellna, żewġ marċi sbieħ fejn ċelebrajna ħafna bil-qalb qudiem il-każin tagħna qudiem il-Knisja u fit-triq il-kbira San Giuseppe. Qed nistennew weekend ta' marċi kbar
is-soċjetà tagħna l-impenn li jmiss ikun għada fil-marċ tas-Sibt li jibda minn qudiem il-Knisja u għalhekk qudiem il-każin. Kif tara li l-partitarji tagħna jistgħu jikkollaboraw magħkom mal-membri tal-Kummissjoni biex u anki il-kumitat u rappreżentanti tas-soċjetà biex inkomplu nkabru il-briju u jkollna festa dejjem isbaħ. Ifimni bħal medna jieħdu xhur ta' preparamenti, sorpriżi ma jifqux bla dubju anka waqt iċ-ċerimonji tas-Sibt, kemm ċerimonja tal-bidu anka tal-eluq, mimlija sorpriżi, mimlija attivitajiet, inħeġġeġ li il-partitarji jikkabolaw magħna, jkunu hemm sabiex jieħdu l-inizjattiva li igawdu l-marċi, ikomplu ikabru l-marċi bil-briju u jieħdu ħsieb li ma jgħalawx ġlied, ma jgħawx paroli u jieħdu gost kemm jista' jkun waqt il-marċi. Mhux biss billi jipparteċipaw bil-vuċi waqt il-marċi imma anke billi jixejru l-bnaħdar, ikomplu mal-koreografija u anki li jżommu lura, jżommu f'moħħhom illi aħna maħniex l-unika nies illi qegħdin fil-marċ. Ikun hemm nies bil-familji, bit-tfal żgħar, ikun hemm anzjani, ikun hemm ukoll nies illi jkollhom ix-xorb ġo rashom, so tajjeb illi nżommu lura milli ngħidu xi kliem offensiv u anke nżommu lura milli ngħidu kliem żejjed. Kemm mal-partitarji tagħna kif ukoll ma' partitarji oħrajn speċjalment. Tajjeb, dak l-aħħar appell nirringrazzjak, nagħlqu din il-parti kif qed inti għandna bżonn leħen għall-festa, għal daqstant nawguralek illi kollok leħen u tfiq. Kemm jista' jkun malajr ħalli ngawdu u inti tgawdi mal-bqija ta' sħabek il-festa ta' San Gejtan. Grazzi Malcolm. Għattini parti tal-programm tal-lejla għandna magħna l-sur Massimo Cappitta, President onorarju tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe u anke membru tal-Kumitat tas-Soċjetà. Miegħu ħankunu qegħdin nitkellmu fuq l-attivitajiet li tagħmel għas-soċjetà u anke l-importanza tagħhom biex iżżomm soċjetà ħajja. Ħansemmi nibda bil-Kummissjoni Attivitajiet Soċjali li hija ferra importanti biex il-każin iżomm ħaj fl-attivitajiet, smajna anke dwara introduzzjoni żgħira fl-ewwel programm il-ġimgħa l-oħra, imma miegħek għandna ċans nidħlu naqra iktar fid-dettall tas-suġġett u nifhmu iktar x'inhu x-xogħol tal-KAS. Tagħtina ftit spunti ta' xogħol li sar matul l-aħħar sena u jekk tista' anke tispjegalna kif da x-xogħol qed jorbot mal-festa ta' San Gejtan u li qed ngħixu bħalissa. Nirringrazzjak Malcolm ta' din l-istedina. Bażikament il-KS ġiet maħtura xi 15-il sena ilu. Konna grupp ta' nies, jiena, Mark Farrugia, Simon, Efi, Lino Bela, u konna niltaqgħu bejnietna kif naraw kif nistgħu ngħinu s-soċjetà iktar. L-ewwel darba kienet illi noħorġu xi ħaġa somma bejnietna biex inkunu nistgħu. Mbagħad ħarġet l-idea wkoll li dak il-flus li konna ħriġna ninvestuhom fil-każin, ninvestuhom ġifieri ippruvajna narmaw kċina adattata għall-attivitajiet li stajna nagħmlu biex l-ammont li konna ħriġna mhux tardi nirdupjaw, ma nitriplikaw u nġibu 5 darbiet iktar. Nista' ngħid li kienet idea ta' suċċess kbir, illum il-ġurnata nafu x'introjtu qed il-soċjetà qiegħda ddaħħal minn dawn l-ikliet li nagħmlu bażikament kull xahar ikun hemm ikla kbira. Plus li jkun hemm ikliet ukoll żgħar
ta' bejnietna ngħidilhom jiena bejn il-KS, membri tal-kumitat u kommissjonijiet. Li dawk huma importantissimi wkoll, mhux l-introjtu biss, huma importanti għax it-team building li hemm bejn il-grupp ta' kummissjonijiet u bejn il-kumitat u bejn il-KS hija kbira. Maħorġ dik xi ħaġa żgħira 10 euros, kunna ġin bix-xorb kollox ġeneralment, imma l-għaqda li jkollna bejnietna hija importanti wkoll, mhux il-flus. Alla voleċċali dimmek jieħu pjaċir meta jkollna dik l-ikla ta' kull xahar u dejjem jiġbor dak l-ammont sostanzjali tant bżonjuż għas-soċjetà tagħna biex inkellem mingħajr fondi. Aktar ħaj jispjegalna aktar fid-dettall u ħajjixeb għal da kollu. Bażikament, bħala attivitajiet din is-sena kellna ħafna attivitajiet kif għatlek jien kull xahar. Il-KS ukoll torganizza ikliet biex nagħmlu fundraising ukoll għal ċertu waqdiet ħamruniżi li qegħdin fil-bżonn. Illi kienet waħda minnhom din is-sena ħamrun ħanin fejn xtraw kelb għal xi nies bżonnijiet speċjali kienu għall-omja. Norganizzaw ikliet għaxjuħ li jkunu fil-homes tal-ħamrun. Is-sena l-oħra organizzajna ikla kbira għal-nies li ġew mill-Ukrajna wara l-gwerra fejn konna ġbarna somma sabiħa ta' 9,000 euro għal daw in-nies. Ġifieri mhux naħsbu fina biss, naħsbu wkoll biex ngħinu nies inqas ix-xortjati minnha. U dak naħseb iħossni onoratu, fortunat u gburi li għamel parti minn dan it-tim kbir biex ngħinu l daw in-nies. Naħu pjaċir li qed tagħmel referenza anke l dawn l-inizjattivi filantropiċi li il-KS anke fisem is-soċjetà tkun qed torganizzax. Naħseb mill-lenti ta' partitarju inkella xi ħadd li qed ħares lejn is-soċjetà minn barra, wieħed jaħseb li l-fundraising isir biss biex jinġabru fondi għall-festa. Imma kif qed tajt inti imur oltre minn hekk, oltre mill-festa Ħafna oltre. u l-inizjattivi illi tieħdu matul l-aħħar snin. Kif semmejt tajjeb inti? Ħafna oltre. Bażikament hemm Mr. Simon Buġejja li dejjem jiġib xi idea b'xi ħaġa isma' nistgħu ngħinu l dawn in-nies kif ħanamlu. Tarana kollha niltaqgħu KS isma' nistgħu nagħmlu hekk u hekk u dejjem ħriġna mhux għax KS, ma dejjem ħriġna bl-onuri kollha il-kull minena dejjem irringrazzjana qatt ma jobsol li ħanejnuhom daqshekk. U simpju sal-ġimgħa l-oħra li 15 ilu morna ngħinu grupp ta' nies, morna sub kitchen u il-belt u marru grupp ta' KS hemmhekk morru jgħinu fik ċina, li friku hemm ħafna affarijiet. Illi matul is-sena naraw kif nistgħu ngħinu il daw in-nies. Daw l-esperjenzi jimbnew connections ġodda li bihom anki ħansejbu żgur kif is-soċjetà tista' tgħin l-oħrajn. Jekkux bikla, jekkux kif qed tajt inti bil-ħin tagħna, bil-volontarjat tagħna u dan tajjeb li ngħidu li kemm inti u l-membri kollha tal-KS tagħmlu dan b'mod volontarju. Volontarju. Il-ħin tagħkom l-idejat u anki dawn l-ikliet li żgur li ħafna mis-semmija tagħna anke kellhom opportunità illi jattendu jekk li nħeġġuhom biex jattendu għaliex dejjem ikunu sodisfaċenti fejn wieħed joħroġ kuntent milli żar il-każin. In-nies sissa mhux għax jiġġgħidulek biss proset ta' kienet tajba. Tinduna li vera jkunu ħadu gost mhux biftaħir imma taħt id-direzzjoni ta' Mark Farrugia u hekk l-ikliet żdiedu ta' livell kbir tista' tajt ta' hotel 5 star, il-bufferijiet li tnamlu fil-fatt il-barbecue tal-festa kien ta' suċċess enormi. Illi kif ħriġna l-poster wara 3 ijiem konna diġà fully booked bisna l-130 ruħ, ma kienx fejn noqogħdu aktar nies, hemm xi nies iddiżappuntaw ruħhom ma setgħux ikunu magħna, imma dan juri il-konkurrenza fejn hawn nirringrazzja lis-supporters tagħna fejn dejjem tiruna malli nagħmlu xi ħaġa taraħħom kulħadd iċempel bisma biex niġi u dejjem kellna konkurrenza tajba. Ringrazzjak Massimo u nsellmu wkoll l-Sur Mark Farrugia, Viċe President, kif semmejt tajjeb inti, u l-membri kollha tal-KS
Ringrazzjawhom tal-sem attiv tagħhom fis-soċjetà għall-aspett importanti, aspett soċjali li bla dubju huwa ċentrali għall-festa tagħna. U issa biex ngħaddu għall-parti li jmiss ser ikollna magħna l-Sur Simon Buġejja, direttur finanzi tas-soċjetà, u kif semma tajjeb il-mistieden ta' qabel is-Sur Kappetta huwa parti mill-KS ukoll. Biex nixtieq nirringrazzja s-Sur Mark Farrugia tal-idejat tiegħu li dejjem kienu tajbin, il-livell tal-iklit tagħna ogħla ħafna, il-Charles Dimek li dejjem tara hemmhekk biex jikkoordina kollox, il-Simon Buġejja tal-idejat, il-Alfred Azzopardi illi jagħmlilna ħafna dirty work ngħidlu jiena, illi jippreparalna ħafna mill-ikel ix-xogħol. Qegħdin tim tajjeb, nirringrazzjakom, nirringrazzja l-Ħamruniżi kollha dawk li jattendu għall-iklit tagħna u nawgura l-festa tajba lill-Ħamruniżi kollha. Grazzi Massimo, grazzi tal-li kont magħna. Nerġgħu lura għall-programm tagħna Standard Blue u s-soġġett kif edna issa nimxu fuq il-finanzi u il-finanzjament sostenibbli li hemm bżonn biex ikun jista' jsir tkun tista' ssir festa kbira bħal ta' San Gaetano. Magħna għandna s-Sur Simon Buġejja, insellimlek. Nsellem lilek u telespettaturi u s-semmija kollha ta' dan l-istazzjon. Grazzi Simon, grazzi tal-li jatawn. Ovvjament, il-finanzi huma dejjem aspetta sfida għal kull aqda volontarja. Is-soċjetà hija aqda volontarja wkoll. Tibbaża ruħha fuq il-volontarjat u l-għajnuna mill-enti tiegħek. Daw l-aħħar snin servej f'dil kariga. Kif qed tara li s-soċjetà qed tindirizza dawn l-isfidi? Mela kif qalu sħabi diġà, pratikament biex iżżomm każin tal-banda huwa qiebes ħafna. Inti titqis li għandek meta tara l-ispiża tal-banda matul is-sena qed issemmi minimum 1,000 euro fil-ġimgħa. Ġifieri tridhom dejjem biex issostni il-banda sena sħiħa. Mbagħad għandek is-sur mastrijiet li għalmu l-allevi, spejjeż oħra, ġifieri is-soċjetà l-upkeeping tagħha, maintenance, hemm ħafna affarijiet li huma kollox flus. Għalkemm hemm ħafna volontiera li jaħdmu fosthom għandna Gejtu Kurmi li jagħmel ħafna xogħol, hemm Jesmond Farrugia, hemm Stephen Sultana l-lum il-ġurnata, Gary Buttigieg daw jagħmlu ċertu xogħol ta' maintenance mad-direttur, Marco Spiteri, ġifieri li awtomatikament jifrankaw ħafna flus lis-soċjetà. Naħseb fuq di l-aħħar sena ma tistax ma semmix il-Mawra ta' Ruma. Dan pratikament out of the blues. Smajna li tila l-Vara Ruma, smajna li tila band oħra Ruma, u fil-li qegħdin fil-bar, fil-li tlajna fil-Kamra tal-Kumitat, u s-segretarju dak iż-żmien kien Rej Falzon, għallinna at all cost nitilgħu. Ħarsu lejja, għallu li x'namlu. Għettu naħodu ħsiba jiena, mhix problema. Morna għand aġenzija tal-ivvjaġġar, però il-prezz mitlub huwa ta' kummerċjali ovvjament u kien 1,000 euro. Mela inti trid 50,000 biex ittella l-banda biss. Li kienet xi ħaġa straordinarja x'inti di mhix ħaġa budgeted ilek taħseb għaliha bil-mod, allora bum tiġi fuqek u s-sommija fenomenal. It-twila u l-qasira għattilhom nagħmilha jien. Għalu li qed tiġġennen. Nagħmilha jien. Kif naf jien? U bdejt bil-mod. Bdejt infittex, ċempilt l-linja tal-ajru, żammejna ajruplan ta' 150 ruħ, bdejt infittex il-lukandi, il-coaches, excursions, u bdejna miexin bil-mod. Sakemm ġejna biex noħorġuha fuq il-Facebook, l-ajruplan kien diġà mimli, u ġejna bi problema, inti x'ħadd irreklama jekk inti diġà full up. U għadna nieħdu ċans ieħor. U kabbarna l-ajruplan għal massimu ta' 180 ruħ. Da ma kienx biżejjed, kelli nġib
22 oħra b'linja tal-ajru oħra. Ġifieri prattikament konna 202 għax l-interess kien kbir. Ifhimni l-Mawra ta' Ruma hija xi ħaġa li mista terġa' tiġri Darba f'ħajtek. f'ħajjitna, ġifieri di żgur li ma nafx terġax tiġri f'Malta li titla' vara, aħseb wara f'ħajjitna, ġifieri. U prattikament imbagħad bdejna mixjin minn hemm. Kelli l-appoġġ ta' sħabi għax iffurmajna malajr Kummissjoni Ruma biex kellna persuna mill-banda, minn kull mill-aspett li jinteressa għal din il-Mawra. Kienet taħt iċ-chairman ta' Mark Farrugia li tinżalu l-kappell fejn jidħol da l-affarijiet. U pratikament wasal iż-żmien problemi ma naqsux għax meta jkollok dak in-nies kollha hija xi ħaġa kbira, waħna maħniex armati għalhekk, għax kieku forsi għandi sistema kompjuterizzata fejn iddaħħal l-affarijiet u hekk. M'għandniex. Mbagħad daħal ħafna jgħinna il-kaptan Omar Buġejja fejn jidħlu ċertu kuntatti, fejn jidħlu passaporti, ID cards, issib passaporti skaduti, ID cards rajiska, ma insomma. U pratikament. Kulħadd jagħti order. Għax inti tipprova tnaqqas is-sorpriżi kollha biex meta tasal hemm. Qed tifhem però solvejna kollox bil-mod il-mod għal grazzja tal-Alla. Storja sabiħa. Illum hija pratikament storja li gburin biha għaliex is-soċjetà tellat il-banda xorta mingħajr ma daħlet idea fil-but u kif raw il-membri fil-laqa ġenerali baqa xi ħaġa tal-qliħ ukoll. Dana għax ġrejna wara sponsors, għamilna skema ġbir ta' fondi bejnietna, ġifieri kien hemm ċertu attivitajiet li kulħadd ġibet il-ħabel biex wassanna il-vapur ġol port. Verjarek nifmek sew, għal din l-esperjenza ta' darba, l-opportunità ta' darba kemm ġabet magħha challenge loġistika u sfidi tagħha nifisha. Is-soċjetà rat kif iddawwara f'opportunità. Li jenet biex anki. Opportunità. Efemni, biex issib. Biex jistaffew l-sfidi finanzjari. Lukandi għal dak in-nies kollha kienet eżempju biċċa u ġieħ ta' ras. U l-problemi li kellna li il-programm baqa' jinbidel sal-aħħar minuti. Allura inti prattikament qed tiftihem mal-linja ta' trasport. U tajdu sma ħajkolli nbiddelek. Biex tidħol Ruma bi 3 coaches, titissemmi 3,000 euro. Għax għandek il-parking, it-taxxa, jkollok ħafna tibdiliet. Interessanti, ninsab ċert li għajkollna ċans anke nidħlu f'dettall f'din l-esperjenza kollha ta' Ruma fi programmi oħrajn. Rigward il-festa San Gaetano. Il-festa San Gaetano ħaġġib kif anke introduċejt inti. Iġġib magħha ovvjament sfidi finanzjarji minn nfisha. Nixtieqek tagħmel ġiex kummenti fuq dawn u kif jista' kull wieħed minna ħanejtek membri tas-soċjetà partitarji kif jista' jgħin aktar is-soċjetà. Jiena nħeġġeġ il-partitarji biex ovvjament jgħinuna u jissapportjawna anke finanzjarjament. Dana biex tiġi u tieħu pjaċir mal-marġ. Xi ħadd trid iħallas il-marġ le? Ġifieri inti trid issostni dak li ħadd gawdi. Għax il-bandisti llum ma li huma ġifieri meta tisma' kemm jiġik marġ tal-ħadd filgħodu u marġ tas-sibt filgħaxija, il-prezzijiet huma eluf, ġifieri banda tiswik eluf ta' euros. Mela kif qalu anke sħabi għandna ċertu nies li jissapportjaw bikliet, hemm min jixxi l-gerjiet, min jixxi xi merchandise, però meta tagħmel l-arbural kieku bniedem jista' jiffinanzja u jgħin iktar bil-mod li jista' kemm jiflaħu. Ġifhem ġifieri dana mhux xi obbligatorja, xi ħaġa obbligatorja. Ta' prezza iktar għax itaffunna ħafna mill-pis, għax il-pis huwa kbir ħafna. Ekku. Mela b'dak il-komment, Simon, nirringrazzjak tal-li kont magħna u ninaqat miegħek fl-appell biex kulħadd jagħti siebu ħalli festa kbira niċċelebrawha b'mod kbir imma anke ngħinu biex inkunu nistgħu noħorġu
noħorġu festa ta' suċċess u festa sabiħa. Mela nirringrazzjakom ta' di l-opportunità u nawgura il-festa tajba lil Ħamruniżi kollha biex flimkien ingawdu il-festa u nagħtu ġieħ il-San Gejtanu kif jixraqlu. Viva l-Ħamrun! Kif smajna minn is-sur Simon Buġejja, il-finanzi huma sfida għal-soċjetà. U neħdu spunt minn dik il-diskussjoni qasira kemm importanti il-ftit, il-famuża ftit mingħand il-ħafna. Għaliex is-soċjetà hija magħmula minn ħafna organi, partiċipanti, volontiera, imma wkoll membri. Biex nitkellmu ma' din il-parti tal-programm nistedem miegħi s-sur Karmel Dimek, aħna nafuh aħjar bħala ċali u l-Ħamruniżi kollha jafuh bħala ċali. Nsellimlek, grazzi tal-li għat magħna. Grazzi ħafna, Mark Welkin ta' dell-istedina u grazzi l-telespettaturi li bħalissa qed jisimgħuna. Grazzi ħafna. Aħna rridu f'dil-parti nixtieq li diskutu li kemm festa kbira bħal din ta' San Gejtanu tiddependi mill-kontribut tal-ħafna. U kif qedna qabel hemm bżonn din l-għajnuna tal-ħafna. Kif tidher din l-għajnuna mingħand il-ħafna fejn tidħol il-mod ta' kif is-soċjetà topera? Jiena wara kull kumitat dejjem inkolli pjan ġo moħħi għas-sena kollha u għandek mill-ftit tal-ftit u mbagħad ikollok il-ħafna tal-ħafna, il-metlanċuma. Allura l-programm tiegħi bda jkun pereżempju mill-ħajjin żgur ħan nagħmel lotterija fil-ġimgħa. U mensualitajiet nieħu ħsiebhom għax dak huma sorsi ieħor ta' introjtu għas-soċjetà. U nara l-organizzazzjoni li jkun hemm f'kummissjoni nisa nipprovaw norganizzaw attività soċjali darba jew darbtejn fix-xahar li dawn huma meta tgħoddhom kollha mhux li fenomenali imma huma xi ħaġa ekstra s-soċjetà. Kummissjoni żgħażagħ bl-attivitajiet tagħhom li jagħmlu, però mbagħad l-iktar sors u mutur huwa l-KS kif semma Massimo qabli li dis-sena veru kienu tal-livell qoli, in-nies jgħidu li ħanerġgħu niġu, infatti qed ikollna it-tweġibiet pożittivi għax dejjem qed ikollna numru sabiħ. Bħalma għandna l-barbecue qgħid sorpriż qatt ma kienet kemm inni hemm fil-gażin. Wara ftit jiem fuq kif jista' jkun. Fuq il-barbecue. Fuq il-barbecue għad-dis-sena. Li daqa fimni. U mbagħad niġu għal dawk l-sponsors li huma importanti għas-soċjetà, pereżempju li bdew il-preparamenti għal-ktib tal-festa, jiena il-preparamenti tal-ktib tal-festa ġo moħħi għandi riklami. Dis-sena ngħidlek il-verità bdejt naqta' daqsxejn qalbi dis-sena riklami mista jkunu passoltu. Imma il-provvidenza ta' San Gejtanu dis-sena ħadmet kontra. Ħarġet kontra bqajt sorpriż bit-tip ta' riklam li hemm. Għax biex ir-riklam li jkollok, it-tip ta' riklam. Hemm ħafna tipi ta' riklami tal-kulur huma tal-livell u anki hemm inħallas iktar milli suppost iswa reklam. Dak kontribut tajjeb għal tip tal-festa u bqajt veru dak huwa sors importanti. U mbagħad għandek il-banka tal-lottu, għandek il-kommissjoni tagħha li tħalliq li jħraġu l-leva matul is-sena, għandek il-kera tal-botteghi li tagħmel importanti wkoll għall-ispejjeż li l-soċjetà jkollha tħallas matul is-sena xi jkollok spejjeż kif qal id-direttur Franzi Simon. Laqqas tkun taf bihom, jiġu spejjeż out of the blue, ma nafx kif ngħidha bil-Malti, li inti u Simon għal daqshekk ma jaqtalix qalbi. Għax jiena pessimist u dejjem naqta' qalbi. Ta' dan nirringrazzjak ġifieri. U dis-sapport tal-kumitat u l-kummissjonijiet kollha ġifieri fuq hekk. Eżatt, tajjeb li ngħidu xulxin, kulħadd għandu kwalitajiet differenti. Inti qed tgħid forsi daqsxejn pessimist, il-Malti jgħidlek taħseb bil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. Imma fl-aħħar mill-aħħar huwa r-riżultat naħdmu għar-riżultat tajjeb. Qed issemmi r-riklami u l-għajnuna tal-kumpaniji. Kif qed tgħid tajjeb l-għajnuna tal-individwi hija ħaġa għaliex
bħal meta semmejna l-menswalità, ġifieri għal-membership li aħna inħallsu fil-każin dik hija parti mill-ħanejtek mill-lajnuna tagħna żgħira li nagħtu lill-każin. U hawnhekk naħu l-opportunità biex kull min għandu iġeddet il-menswalità u jagħmilha ħalli mhux biss jibqa' membru attiv tal-każin imma nkunu qegħdin nagħtu l-għajnuna tagħna il din is-soċjetà. Però mhux l-individwi biss, anki l-kumpaniji li hemmhekk tidħol li s-soċjetà ovvjament tkollha relazzjonijiet tajbin b'saħħithom ma' diversi kumpaniji li jirriklamaw magħna jagħtuna għajnuna f'attivitajiet u affarijiet differenti. Merchandising. Kemm importanti din partikolarment għal-festa ta' San Gaetano li qed ngħixu bħalissa. Merkim ngħidlek li hija ħafna importanti huma sors bħalma għal-Massimo li kollok l-sponsor tal-Bnader, konna nixtruhom aħna l-Bnader u l-polo shirts biex bil-press tbiegħu titbiegħhom id-doppja u iktar merchandising fi żmien tal-festa li huwa ikollok profit sostanzjali minnu li jrendi għal-festa kif qallek id-direttur finanzi l-banda enormi, illum il-mużiċisti, mhux mużiċisti professuri. Dik il-kelma llum. Dawk huma mingħajrhom imbagħtu mingħajr dawk tip ta' sponsors. Semmi l-merchandise ukoll. Merchandise. Semmi il-ger tal-festa. Il-ger, dawk semmetlek il-polo shirts, dak huma. Huwa xi ħaġa dis-sena ġifieri s-soċjetà ħadd iħsieb għall-ger memorabbli li sabiħ ħafna. Kull min xtraħ mhux biss en l-soċjetà minn dak il-ftit tiegħu imma għandu ger li mhux żgur jinsaqat. Anke il-bnada li hemm veru ġew sbieħ ġifieri dak huma bżej sponsors, il-bambini u l-merchandising. U affarijiet tobgħod kuntant hemm individwu tik donazzjoni tajba, fimt? U San Gaetano tal-Provvidenza u dejjem naqdu wassal. ċali għandna l-aħħar jumej tal-festa qudiemna. X'inhu l-appell tiegħek lill-semmija qabel nagħlqu dan il-programm? Jien l-appell tiegħi li il-membri jattendu għall-attivitajiet li konna aħna fis-soċjetà. L-ewwel nett ikunu ninaqdu iktar bejnietna huwa sors ukoll ta' dħul għas-soċjetà, kemm anke fil-funzjonijiet tal-Knisja tajjeb li nattendu wkoll għax il-festa hija kemm spiritwali u kemm materjali. Nappella kif għadt inti li minnhom iqgħdu lura fil-menswalità jagħmel ħiltu jiġi għall-attività jew jieħu drink il-bar u jħallas dik il-parti tal-menswalità. U fl-aħħar mill-aħħar inawgura l-festa tajba u nirringrazzja l-familja tal-paċenzja tuħubija għax jiena kważi tliet kwarti minn ħajt tkun il-gazin għal-qalbi ħafna ġifieri kulħadd. U nirringrazzjahom u nixtieq il-festa tajba lill-Ħamruniżi kollha ħalli nagħtu tweġiba lin-nies ta' madwarna li aħna ħamru maqut. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna ċalli tal-intervent tiegħek u nawguralek il-festa tajba wkoll. Grazzi lilek Malkin. Wara dawk il-ftit intervisti osra ma interessanti ħafna ma' esponenti vari tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe Ħamru, wasalna fl-aħħar ta' dan il-programm Standard Blu li konna ma'kom għal daw iż-żewġ programmi speċjali tal-festa ta' San Gaetano u issa li fada l-aħħar ftit jiem tal-festa nixtieq jiena f'isem is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe u l-Kumitat u l-Kummissjonijiet tagħha nawguralkom festa mill-isbaħ lilkom, lill-familji tagħkom Ħamruniżi kemm dawk li jgħixu Malta u kemm dawk li jsegwuna minn barra l-pajjiż. Għalhekk qabel nagħlaq nirringrazzja wkoll mod speċjali lill-producer ta' dal-programm Manuel Kirkop tal-għajnuna tiegħu kollha sabiex dawn il-programmi ttellaw u l-Radio 105 illi qegħdin inxandru anke fuq dan l-istazzjon tar-radju. Għal daqshekk grazzi tal-li kontu magħna. Nirringrazzjakom u nawguralkom il-kumplament tas-sera tat-tajba.